Bħalissa l-Kardinal Malti Prospero Grech jinsab f'Malta fl-ewwel żjara tiegħu sa minn meta jingħata dan it-titlu importanti fi frar li għadda. Fl-laqgħa informali fil-bini tal-Kurja, Prospero Grech tkellem b'mod frank u irrisponda għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti. One News staqsa x'għandha titgħallem il-Knisja Maltija mill-kwistjoni kollha tad-divorzju, speċjalment quddiem id-diskussjoni tal-IVF li ser ikun qed jaffaċċja pajjiżna fi żmien illi ġej. Prospero Grech enfasizza l-bżonn ta' separazzjoni bejn il-Knisja u l-Istat, iżda fakkar kif il-Knisja għandha dmir tgħaddi t-tagħlim tagħha. Madankollu huwa qal li ftit iżjed flessibilità mill-Knisja Maltija fid-diskussjoni dwar id-divorzju ma kienx tagħmel ħsara, żied jgħid imma li din il-flessibilità għandha l-limitu tagħha wkoll. U tkellem dwar kif iż-żgħażagħ illum qegħdin jitbedu mill-Knisja għalkemm mhux daqstant minn Alla. Semma kif ħafna nies qed jiżżewġu biss għal festin filwaqt li ħafna oħrajn ma jiżżewġu xejn u jażlu li jgħixu flimkien minflok. Hawnhekk sostna li ż-żgħażagħ iridu jippruvaw jifhmu aktar it-tagħlim tal-Knisja u l-iżwieġ huwa sagrament. Mistoqsi jekk il-Knisja hiex qed tagħmel biżżejjed biex tfiem lilha nfisha huwa qal li l-Knisja qatt ma tista' tgħid li qed tagħmel biżżejjed biex tiġbed lura ż-żgħażagħ u trid tkompli taħdem bla qiegħda. Mistoqsi dwar kif il-Knisja ma tapprovax għaqdiet bejn koppji omosessuali, il-Kardinal qal li ma hemm xejn ħażin billi persuni tal-istess sess ikunu jħobbu l xulxin. Iżda fejn jidħol l-att sesswali bejn l-omosessuali dan mhux aċċettat għaliex ma jistax iwassal għal ħolqien ta' ħajja ġdida. B'referenza għad-diskussjoni dwar l-IVF, fejn fl-aħħar sigħat kellna membri tal-kleru li opponew il-pożizzjoni li qed jieħdu l-isfijiet, Prospero Grech appoġġja l-mexxejja tal-Arċidjoċeżi u qal li s-Sibt ħa pjaċir jisma' littra pastorali tal-isfijiet. Qal li dak li l-isfijiet waslu f'littra ma qalawx minn żniedhom imma mxew skont linji mfassla mill-Kongregazzjoni Apposta tal-Vatikan.